Slima lik Marija, bil-grazzja mli għal-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Glorja l-Missieru l-Liben l-Spiritu Santu. Fl-isem tal-Missieru tal-Liben Spiritu Santu. Nibdew il-Quddisa nixtieq infakkarkom li fis-sagristija fil-Kamra tal-Qrar għal min jixtieq hemm is-saċerdot disponibbli. Illum ukoll huwa l-aħħar weekend tax-xahar ta' Jannar kif qegħdin nagħmlu matul din is-sena niddedikawh biex l-offerta li noffru tmur għall-ispejjeż tad-dar tal-irtieri. U għalhekk qegħdin nitolbu biex min jista' dejjem min jista' b'libertà sħiħa joffri inqar 1 euro. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Kif nagħmlu kull nhar ta' Sibt, dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa nofruh dejjem għal bżonnijiet ta'kom, il-benefatturi ta' dan is-santwarju, ħajjin u mejtin, u skont ukoll l-intenzjoni ta' dawk ħutna li poġġew l-intenzjonijiet it-talbit tagħhom f'riġlejn Omna Marija, partikolarment il-morda tagħna. Jew għalik ħuti nħossuna l-kol familja waħda li għalina biex irejjaqna f'din il-mixja tagħna il-Mulej Ġesu ħejja din l-Ewkaristija. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier mulej ħniena, Kristu Ġesu li sirt bniedem bħalna fil-ġuf tal-Verġni Mbierka, Kristu ħniena. Mulej Ġesu, inti lena il-paċi ta' dawk kollha li jilqgħu il-kelma tiegħek jgħixuha u jħarsuha. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs. Intu waħdek mulej, intu waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil kulħadd b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Sofonija.
Fittxu l-mulej il-koll intom l-umli tal-art li tagħmlu ordnijietu. Fittxu il-ġustizzja, fittxu l-umiltà biex forsi f'jum il-korla tal-mulej ikolkom fejn tistkennu. Unħalli f'nofsok poplu umli mċekken u f'isem il-mulej ifittxu l-ken dawk li jifdal minn Iżrael. Ma jagħmlux ħażen, ma jgħidux kliem ieħor u l-sin qarrieq ma jibqax iżjed f'ommhom. Hekk li joqogħdu jiru u jistrieħu bla ma jbeżżaħħom ħadd. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien ħenjin il-foqra fl-ispirtu. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu. Il-mulej jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej jeħles il-imjassrin flimkien ħenjin il-foqra fl-ispirtu. Il-mulej jiftaħ għajnejn il-omja, il-mulej jerfa' lill-milwijin, il-mulej jħobb il-ġusti, il-mulej ħares lill-barranin flimkien ħenjin il-foqra fl-ispirtu. U jżomm lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħżiena iħarbtilhom triqathom. Il-mulej jisaltan għal dejjem, Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel flimkien ħenjin il-foqra fl-ispirtu. It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, qisu s-sejħa tagħkom għax mhumiex ħafna fostkom li huma rrief skont il-qies tad-dinja, mhumiex ħafna s-setana, mhumiex ħafna in-nobli. Imma l-għażel in-nies boloħ għad-dinja biex iħawwat l-orrief. Għażel id-dajfa tad-dinja biex iħawwat il-qawwija. Għażel il-mistmerra mid-dinja u n-nies li ma huma xejn biex iġib fix-xejn il-dawk li huma xi ħaġa. Hekk ebda bniedem ma jkun jista' jiftaħar quddiem Alla. Minnu li intom tinsabu fi Kristu Ġesu li sar għalina l-erf mingħand Alla, ġustizzja, qdusija u fidwa biex bħalma hu miktub min jiftaħar ħajjiftaħar fil-mulej. Il-kelma tal-mulej. Jogħġobkom qumu bil-wieqfa għall-Evanġelju. Ifirħu tennew għax ħlaskom huwa kbir fis-smawiet. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien kif ra il-folol Ġesu tela fuq il-muntanja. Għad bil-qiegħda resqu lejh id-dixxiepli tiegħu. Fetaħ fommu u qabad jgħallimhom u jgħid: Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Ħenjin l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom bwirthom il-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbejn. Ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu u li Alla. Ħenjin dawk li huma jippersegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Ħenjin intom meta jgħajrukom u jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smewiet. Il-kelma tal-mulej.
Il-qari tal-lum eżies din il-paġna mill-ħuda il-5 kapitlu li jibda propju b'dan id-diskors ta' Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mattew hija msejħa wkoll nistgħu ngħidu il-karta manja tal-Evanġelista Mattew. Għaliex hawnhekk San Mattew qiegħed jippreżenta ma ninsewx li anke Mattew jikteb il-Vanġelu tiegħu għal komunitajiet insara li ġejjin mir-reliġjon Ġudajka. U għalhekk għal San Mattew Kristu huwa dak li jġib fil-qofol dak li wettaq u li jagħmel Mosè. Infatti l-ewwel frażijiet ta' dan is-silta li smajna għandna qbil eżatt preċiż ma meta Mosè jitla fuq il-muntanja Sinaj u jirċievi il-kelma ta' Alla. Għal-poplu ludi dik il-ġrajja hija l-ġrajja fejn Alla jażel il-poplu bħala l-poplu tiegħu u l-poplu jażel lill-Alla bħala Alla tiegħu u jwieġeb u jgħidlu dak kollu li jettilna aħna nagħmluh. Il-poplu li jilqa il-kelma ta' Alla f'ħajtu. U għalhekk San Mattew irid jgħidilna dik il-kelma ta' Alla seħħet illum fi Kristu. Infatti jerġa' jgħidilna li bħal Mosè Ġesu jerġa' jitla mill-ġdid fuq il-muntanja, joqgħod bil-qiegħda u hemmhekk minn fuq dik il-muntanja huwa jwassal il-kelma tiegħu f'dawn il-beatitudnijiet jew aħjar kif il-kmandamenti huma it-triq li ddawwa lill-qalb tal-bniedem. Ġesu qed jgħidilna x'inhu dak li jagħmel ħieni lill-bniedem. Minix ħanoqgħod infisser waħda wara l-oħra, imma se nfissru biss l-ewwel frażi li diġà tiġbor dak kollu li hemm warajja. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Ħieni il-bniedem li jgħix fil-faqar fl-ispirtu. Għax hu iħoss u jagħmel esperjenza tas-saltna kollha mħabba ta' Alla. U għalhekk tajjeb forsi nistaqsu imma min huma dawn il-foqra li l-mulej qiegħed jitkellem dwarhom. Jien nagħmel parti minn dan il-grupp ta' nies jew le. Min huma l-foqra fl-ispirtu? Huma dawk li kif smajna wkoll l-istess qari meħud mill-Apostlu San Pawl Alla għażel il-boloħ biex iħawwat lill-orrief, Alla għażel id-dajfa. F'ej fl-ispirtu xi fisser eżies. Kif jgħid il-Malti, ma nerfax rasi, inżomm posti. Il-fqej fl-ispirtu huwa dak li l-ewwel qabel kollox jaraf il-bżonn kbir li għandu ta' Alla. Inkun faqej fl-ispirtu jfisser meta jien nara fil-fraġilità tiegħi. Naċċetta li jien limitat. Naċċetta li jien minix aħjar minn ħadd ieħor. Ma nħallix li f'qalbi tidħol il-għejra għal dak li għandu ħadd ieħor. Intom araw ftejt dawn l-affarijiet x'jagħmlulek? Itelfulek il-paċi ta' qalbek. U allura fqejr fl-ispirtu li waqt li jiena nara fil-fraġilità tiegħi, il-limitazzjoni tiegħi, jiena nfittex aktar il-Alla f'ħajti. Fil-waqt li nitbattal għaliex minnu l-għaref, minnu l-imkabbar,
Huwa dak li jaħseb kif jgħid il-qawl Malti li qed imexxi d-dinja bidejh, li qed iżomm id-dinja. Huwa dak li mhuwiex kapaċi jgħin lil ħaddieħor imma jħares lejn l-ieħor biex jaħkem fuqu. Din tiġri jeżies fil-ħajja tagħna. Intom araw ftit anke xi drabi anke fil-familja stess. Għaliex ħafna paroli fil-vojt tisejr xi kultant fil-familja għax wieħed jaħseb li jaf aktar mill-ieħor. Kemm xi ħaġa sabiħa meta aħna nintebħu li l-kull kemm aħna għandna bżonn ta' xulxin. Għax il-kull kemm aħna dgħajfa. Il-kull kemm aħna għandna bżonn ta' Alla. U meta jiena naraf li jiena wkoll midneb, mhux nibża minn Alla, imma nersaq niġri lejh. Għax nintebaħ li hu verament it-tabib ta' ruħi. Jien ġejt biex nagħti l-ħelsien lill-imjasrin. Kemm drabi aħna stess nkunu imjasrin fil-ħsibijiet tagħna, fil-problemi tagħna. Il-Mulej jrid li jiena u int inkunu ħenjejn minn din id-dinja. Imma jien nasal biex inġarrab il-għena tas-saltna tas-sewma meta jien ma nħallix l-egoizmu tiegħi jimla lil qalbi. Inbatta lil qalbi u inħalli l-qalbi timtela balla. Ngħid frażi sempliċi imma l-koll tifhmuni. Mhux kemm taħkem fidejk u kemm għandek fidejk. Dak li jimlilek idejk ma jimliex lil qalbek. Imma kemm għandek il-qalbek mimlija bil-paċi ta' Alla. Dawn huma eżies il-foqra fl-ispirtu. U għalhekk il-Mulej Ġesu jgħidilhom ħenjejn intom ħaġġarbu il-għena. Għaliex min huwa fqir fl-ispirtu huwa lest li jilqa' l-kelma ta' Alla u jħalli dik il-kelma tmexxih. Ħafna drabi aħna niżbaljaw għax naħsbu li l-idea tiegħi jew l-idea ta' ħaddieħor kapaċi tmexxini. Ejjew aħna wkoll bħal għamlet il-Verġni Marija eżies. Mhux ta' bxejn Eliżabetta lil Marija isselmilha u tgħidilha ħin ja int li jemmint dak li qallek il-Mulej. Jiena u int inkun ħieni, insib il-għena, qalbi timtela bil-paċi, jekk jien inħalli lil Alla imexxini u mhux l-egoizmu jew il-gburija u s-supervja tiegħi. Jehud jeżies nqummu bil-wifqa u nistqarru b'fiduċja il-bżonn ta' Alla f'ħajjitna. U għalhekk ngħidu, jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kodba mqazza.
u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix smiem u fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Imdawlin mill-kelma ta' Alla li smajna, fil-faqar tagħna irresqu talbna quddiem Alla li jista' kollox. Għall-Knisja biex b'umiltà u b'fiduċja tkompli twassal il-kelma tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Għas-setanin tal-art sabiex jaħdmu ħalli jsaltnu il-ġustizzja u l-paċi fost il-popli kollha nitolbu. Kompli mulej dawwalna bil-kelma tiegħek sabiex aħna wkoll narfu ngħinu lil ħutna, partikolarment lil dawk li s-soċjetà moderna twarrab fil-ġenb nitolbu. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk mulej tilqa u tbirek lill-familji tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li b'tant imħabba jieħdu ħsiebhom biex hekk ukoll iġarbu il-ferħ u l-paċi tal-preżenza tiegħek. Nitolbu. Fiskiet ejjew nitolbu hekk il-mulej biex jagħtina l-qawwa li ngħixu bil-kelma tiegħu. Għax fil-kelma tiegħu il-bniedem isib il-paċi vera. Fidejk u Alla ħanin nafdaw il-bżonnijiet tagħna u kollna fiduċja fik, nerfgħu dan it-talb tagħna lejk. Bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fuq l-artal tiegħek mulej aħna għaddejja tiegħek għedna l-offerti tagħna. Fil-ħnina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox,
tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil-ibnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra id-dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisejn kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Il-foqra fl-Ispirtu huma bħal tifel ċkejken li jpoġġa ħajtu fl-imħabba tal-missier. Ejjew għalhekk il-koll flimkien nintelqu f'idejn il-missier u nitolbuh li saltnatu tiġi fostna u għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum
اغفر لنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر للمنوعات علينا، ولا تدخلنيش في التجريب إذ اهلسنا من الدني. اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني، أتينا في التيبة والخنينة تياك الباċi في زميننا، biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U ruħi tkun fejn. Ġisem ta' Kristi, Aristi, ħajja.
jew tifiskiet. Nintebħu tassew kemm għandna bżonn ta' Alla f'ħajjitna. Jew nirringrazzjaw għall-imħabba li huwa juri lejna. Jew nadurawh. Min hu imkabbar qatt ma jinżel arku btejh. Imma jrid li ħadd ieħor jinżel qudiemu. Ejjew niċċekknu ejjew ninżlu arku btejna kif qegħdin bħalissa f'dan il-mument u naduraw il-preżenza ta' Alla fina. Nitolbu. Mulej inti qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Għamel li nitolbuk li b'din l-għajnuna s-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristus Siedna. Nagħmlilkom xi avviżi, mill-ġdejt infakkarkom li għadha fil-għaxija kif qiegħed isir kull nhar ta' Ħadd f'dan is-santwarju qed ikun hawn il-lezzjo divina li tkun fis-6:30 ta' filgħaxija. Huwa mument ta' talb u riflessjoni dwar il-kelma ta' Alla. Jew napprofittaw ruħna minn dawn il-mumenti hekk importanti. Imbagħad għada inħeġġiġkom biex minnu f'saħħtu imur jagħti id-demm. Tafu kemm inċidenti seħħew f'dawn l-aħħar jiem u għalhekk ir-riżorsa tad-demm fl-isptarijiet tagħna naqset. U għalhekk min jista' jmur jagħti d-demm jagħmel dan għada fil-berġa tax-Xewkija bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Tinsewx dejjem tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Bħallum 8 ijiem propju nhar is-Sibt li ġej l-Isqof Tawdex Anton sejjer jagħmel imexxi ċ-ċelebrazzjoni tal-preżentazzjoni tat-trabi lil Madonna ta' Pini. Trabi jeħtieġ li jkunu diġà imam din, imbagħad din nhar is-Sibt li ġej fl-4 ta' wara nofsinhar. Ma tkunx quddiesa imma ċelebrazzjoni fejn l-Isqof jitlob il-protezzjoni tal-Madonna ta' Pinu fuq it-trabi tagħna. Is-Sibt fil-4 ta' wara nofsinhar. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.